Insemmilkom nilqgħukom għall-programm News.Mt dan huwa l-ewwel programm għas-sena 2016. Kellna rispons tajjeb ħafna l-aħħar programm tas-sena illi għaddiet. Matul dan il-programm infakkarkom illi tajna ħarsa lejn l-aktar punti illi spikkaw għall-2015. Issa kulħadd jibda jaħseb għas-sena l-ġdida, sena illi bil-fors iġib magħha ċertu bidliet, anke grazzi għall-miżuri illi ħaseb fihom il-gvern. Miżuri illi se jingħaqdu ma' oħrajn diġà eżistenti bħal pereżempju il-child care bl-aħlas u r-roħs fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Bidu ta' sena ġdida tfisser ċelebrazzjoni. Tfisser ukoll riżoluzzjonijiet jew il-ħsieb ta' impenji ġodda li uħud iżommuha ma' oħrajn ftit inqas. Però hemm numru mhux ħażin ta' impenji li jafu l-bidu tagħhom ma' sena ġdida u li se jinżammu żgur. Dawk imħabbra fil-baġit għall-2016 li nqara f'Ottubru li għadda. Meta l-baġit jitħabbar, dlonk ikunu r-reazzjonijiet u d-diskorsi dwar kemm il-miżuri jorqtu tajjeb lil xi wħud u jinċentivaw oħrajn. Iżda mbagħad jgħaddu l-ġimgħat u l-attenzjoni tal-medja ddur fuq affarijiet oħra. Il-pubbliku jsegwi għalkemm fl-aħħar mill-aħħar huwa konxju li dak imħabbar mill-Ministru tal-Finanzi huwa dak li l-aktar jolqtu fil-laħa mill-ħaj. Malta għandha ekonomija b'saħħitha. Ekonomija b'saħħitha li x'fl-aħħar sentejn il-gvern bidel id-direzzjoni ta' pajjiżna. Ma beżax, esperimenta u għalhekk ħoloq ġid ferm aktar minn kemm imbassar mill-Kummissjoni Ewropea jew il-Bank Ċentrali. Ġid li biex seta' jinħoloq il-gvern ta' Joseph Muscat uża l-ewwel żewġ budgets tiegħu biex jinċentiva lin-negozji li huma l-mutur ta' tkabbir ekonomiku. La darba l-ġid inħoloq issa l-gvern jista' jaħseb f'dawk bidħul medju jew baxx, familji kif ukoll pensjonanti. Għal daqstant x'se tfisser għal dawn l-2016? Għal eluf ta' pensjonanti, żgur se tfisser livell ta' għixien aħjar. Wara 25 sena l-pensjoni se tiżdied għall-ewwel darba lil hemm miż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Mill-ewwel ta' Jannar, 12,000 anzjan bdew igawdu miż-żieda fil-pensjoni. B'hekk l-inqas pagament ta' pensjoni kontributorja u bonus għal min għandu ħlas biżejjed ta' bolol se jkun ta' 7,280 euro fis-sena jew 140 euro fil-ġimgħa. Dan jinħadem prorata għal min m'għandux biżejjed ħlas ta' bolol. Il-gvern tal-ġurnata ħass illi din kienet qed tagħmel diskriminazzjoni ma' min twilet qabel l-1962 u għalhekk estenda il-pensjoni minima nazzjonali bdi beda mis-sena d-dieħla illi ħajolli il-pensjoni minima nazzjonali għal 140 euro. B'hekk iż-żieda fil-pensjoni għal dawk li se jibbenefikaw minna tkun f'medja ta' kważi 9 euro fil-ġimgħa għal dawk ta' 75 sena l fuq u ta' 8 euro għal dawk taħt il-75 sena. Le, taffettwa ħafna xi ngħali hemm iż-żieda marġinali. Żieda marġinali kieku tajtu l-għoli tal-ħajja biss. Sawa l-fatt li barra l-għoli tal-ħajja ħajħu dak l-ammontu ħajjitlalu sa' 140 euro, meta kieku kien jitlalu 130, huwa żieda sostanzjali. Fl-istess waqt il-miż-żewġin li qed jirċievu l-pensjoni minima tal-miż-żewġin u li ma jiġux affettwati minn dawn il-miżuri se jingħataw żieda wara l-ħlas tal-kola li flimkien tammonta għal 4 euro u 15 ċentesmu fil-ġimgħa. Din il-bidla tista' tkun spjegata fi ftit kliem. Sawa, 140 euro ma tiġix il-pensjoni minima nazzjonali garantita, però huwa l-ewwel pass biex jintrafgħu ħafna mill-pensjonanti il fuq mill-livell tal-għejxin li qegħdin. Bidla wkoll fit-taxxa ta' dħul bil-għan li familji li ma gawdewx mit-naqqis fl-income tax fl-aħħar snin għaliex kien maħsub għal dawk bi dħul aktar għoli issa huma wkoll jibbenefikaw. Bil-bidliet li se jsiru persuna waħeda li taqla sab 9,100 euro
koppja b'dikjarazzjoni konġunta li jaqilgħu sa 12,700 euro u persuna b'dikjarazzjoni ta' ġenitur li taqla sa 10,500 euro mhux se ħalsu taxxa. B'hekk persuna waħeda li taqla sa 19,500 euro se tifranka sa 90 euro taxxa fis-sena. Koppja b'dikjarazzjoni konġunta li jaqilgħu sa 28,700 euro se jifrankaw sa 120 euro f'taxxa. Persuna b'dikjarazzjoni ta' ġenitur li taqla sa 21,200 euro se tifranka 105 euro f'taxxa fis-sena jew 210 euro fis-sena f'każ ta' koppja miż-żewġa li jaqilgħu sa 21,200 euro kull wieħed. Bil-komputazzjoni ġdida ta' taxxa se jgawdu 160,000 ħaddim. Mal-benefiċċji tat-taxxa hemm l-inċentivi biex wieħed joħroġ jaħdem. Fl-ewwel parti tal-mandat tiegħu, il-gvern ħaħsib li jkun hemm ix-xogħol għaliex inut li wieħed irid jaħdem jekk xogħol ma jsibx. Biex xogħol jinħoloq f'livelli rekord u l-infrastruttura biex kulħadd jagħti s-sehem tiegħu fis-suq tax-xogħol inklusi n-nisa u mbagħad tidew l-inċentivi finanzjarji. L-inċentivi finanzjarji għall-persuni li tul is-snin setgħu tella u niżlu jekk jaqbilhomx jidħlu fis-suq tax-xogħol jew jgħixu fuq il-benefiċċji. Illum anke jekk bidħul baxx jew medju ma jaqbillekx tiqbad dar. Fost ir-raġunijiet, m'hemmx biss il-child care b'xejn li taffit pista iluf ta' euro minn fuq bosta familji, iżdemm ukoll l-in-work benefit. Fl-ewwel sena tiegħu l-in-work benefit ingħata lill-ġenituri waħidhom li jaqilgħu bejn is 6,600 euro u 15,000 euro huma ingħataw 1,200 euro għal kull wild li għandhom. Gawdew minnu wkoll koppji fejn iż-żewġ persuni jaħdmu u t-ħul tagħhom kien bejn 10,000 u 20,000 euro. Dawn ħadu 1,000 euro għal kull tifel jew tifla u hekk se jiġri din is-sena. Id-differenza hi li din id-darba l-benefiċċju se jkun estis għal dawk fejn persuna waħda taħdem. Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia fisser id-differenza b'din l-estensjoni. Hija s'issa kellna in-work benefits għal koppji illi kienu jaħdmu u anke għal single parents illi kienu jaħdmu. Issa estendejnija għal dawk il-koppji fejn persuna wieħed biss qiegħed jaħdem illi ħajkunu qegħdin igawdu minn in-work benefit skont id-dħul tagħhom. U daw se jkun qed nigawdu biex biss mill-in-work benefit, imma anke minn tnaqqis jew tneħħija ta' taxxa li huma jħallsu biex inkomplu ngħinu l-familji fis-saffi t'isfett. F'dan il-każ il-benefiċċju massimu se jkun ta' 150 euro għal kull wild u minn din il-miżura huwa maħsub li jgawdu madwar 3,700 familja. Miżuri oħra u differenti li daħlu fis-seħħ, miżuri li l-ewwel skop tagħhom mhuwiex bħal dawk li semmejna qabel, iżda li meta tifhem kif se jaħdmu tirrealizza li huma wkoll jistgħu jgħinu lil min għandu dħul baxx u medju għax jinkludu inqas taxxa u piżijiet. Bħal miżura maħsuba biex naqqas it-traffiku u li permezz tagħha wieħed se jkun jista' jibda jsuq mutur ta' inqas minn 125 ċilindrata bil-liċenzja tal-karozza. Dan diment li jieħu numru tal-lezzjonijiet. L-interess kien wieħed kbir. Biss wieħed irid ikun naqra kawt fuq il-biċċa tax-xogħol għax forsi ħafna ħasbu li jisma' jiena stara qbatu mur nixri mutur ħa noħroġ insuqu t-triq. Waħda mill-affarijiet li wieħed irid ħares li hija s-sigurtà fit-toroq tagħna. Aħna forsi veru din l-inizjattiva tipprova xi ftit jew it-taffi l-diffikultà jew il-problema li għandna ta' traffiku ġewwa Malta. Biss ubgħod mill-banda l-oħra ma rridux speċi kif jgħidu l-Ingliżi wi ġam digan. Mill-banda l-oħra aħna rridu nħarsu li dak li min ħajsuq il-mutur ħajkun jaf x'qed jagħmel. Miżura oħra tal-baġit li issa tidħol fis-seħħ hija dik ta' inqas taxxa għal min jixtri proprjetà f'żoni ta' konservazzjoni urbana. Żoni bi proprjetajiet mill-isbaħ, iżda li ħafna drabi jkunu jeħtieġu manutenzjoni kbira u għal daqstant numru ta' koppji jsibuha diffiċli jixtru lilhom. Hawn ukoll l-inċentiv finanzjarju bil-bdil fit-taxxa. Rata li se tinżel minn 5% għal 2.5%. Biex bniedem tħajru jixtri f'daw l-erjas li hemm bżonn ta' investiment ikbar milli kieku xtajt post ġdid fjament. Hija l-istess issue finanzjarja. Meta tipprova tifranka lu l-ispejjeż qed ħajru u qed tħeġġu biex imur jisalva fl-aħħar mill-aħħar jisalva bini antik li kieku ħajspiċċa jaqa' Dan fl-istess ħin li fis-settur tal-proprjetà se jibqgħu jgawdu minn eżenzjoni fuq it-taxxa tal-bol il-first time buyers
miżura oħra li tħalli mal-5,000 euro fil-bwiet tal-familji. Beffett mill-ewwel tas-sena, il-membri tal-Forzi Armati ta' Malta raw l-allowance tagħhom jirdoppja u l-pulizija se jħallsu inqas taxxa fuq dak li jaħdmu bħala ekstra. Se jonqos il-vatt ukoll fuq l-attivitajiet sportivi. Dan huma ftit minn miżuri ġodda li ġabet magħha s-sena l-ġdida. Miżuri li jinaqdu ma' oħrajn li diġà ħallew bil-bosta fil-bwiet tal-familji. Dan biex mhux biss Malta jkollha ekonomija b'saħħitha, iżda jkollha wkoll familji li qegħdin igawdu l-frott ta' din l-ekonomija. Għaliex huwa b'hekk ukoll li tkun implementata l-għajta ta' Malta tagħna l-koll. Somma mill-liġi tal-finanzjament tal-partiti għal diskussjonijiet dwar l-autonomija tal-Parlament l-2016 mhux se tfisser biss aktar flus fil-bwiet tan-nies, imma lejn governanza dejjem aktar imtejba. Infakkarkom illi dan il-programm flimkien ma' Dawk kollha imxandra sa issa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. U anke l-2016 aħna ser inkomplu naġġornaw il-paġna tagħna fuq Facebook. Grazzi tal-lejla kontu magħna. Insemmilkom.